L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq ix-xiri taż-żejt bdiet wara storja li ppubblika l-Gazzetta Malta Today. Malta Today żvelat kif Frank Sammut, persuna fdata ħafna minn gvernijiet differenti nazzjonalisti, kienet jirċievi commissions ta' eluf ta' euro mingħand il-kumpanija Trafigura illi kienet qed tbieħ iż-żejt lil Malta. Il-ħamis filgħodu dan l-iskandlu kien diskuss waqt il-Breakfast News fuq One. Ma nafx għalfej, pereżempju, meta jrid tkun il-medja li tixpruna ċertu investigazzjoni biex imbagħad il-pulizija issegwi. Karl Stenio Navarro qal li dan il-każ huwa imbarazzament politiku. Bl-Ingliżi jgħidu embarrassment. U embarrassment politiku għaliex jiena nemmen illi min għandu ir-responsabilità politika biex ipoġġi saqajh fuq il-break ma kellux dik il-foresight biex jafas il-break fil-ħin opportun. Issa, naħseb huwa tar twist. Il-każ kompli jieħu żvolta ġdida meta l-ħamis il-ġurnal The Times irrapporta illi l-pulizija għandha biżżejjed evidenza f'idejha biex tibda tressaq lin-nies quddiem il-qorti. Il-ġurnal irrapporta li għal-bidu l-pulizija xeħtet l-attenzjoni tagħha fuq Frank Sammut, illi kien membru tal-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt mill-Lena Malta fi żmien li l-Ministru Ostingat kien responsabbli minn din il-korporazzjoni u li kien ukoll chairman tal-kumpanija tal-Gvern MOBC. Madankollu issa The Times qalet li l-pulizija tixħed l-attenzjoni tagħha fuq in-negozjant George Farrugia li huwa rappreżentant lokali tal-kumpanija Trafigura u fuq l-ex-chairman tal-Lena Malta Tancred Tabone li meta kienet jiġi interrogat taħħas ħażin u ħaduh l-isptar. U din l-istorja se nistennew aktar minnha? Nistennew aktar minna definitivament. It-tieni ħaġa, jiena personalment ħanitkellem bħala ġurnalist, ma nemmix li kienet kombinazzjoni. L-opinjonista Wenzu Mintoff li wkoll kien mistieden fi Breakfast News qal li dan huwa każ gravi ħafna għaliex espona d-djufija tal-mezzi ta' kontroll f'pajjiżna. Każ gravi ħafna il-korruzzjoni għaw Malta tinħass però mhux lakemm tinqabad. Gravi ħafna naħseb qatt ma kien hawn każ fejn għandek provi daqshekk qawwija. Karl Stenio Navarra jaqbel ukoll dwar dan. Huwa gravi ħafna minħabba l-ammonti ta' flus involuti. Gravi ħafna għaliex jikkonċerna xiri istituzzjonali, jiġifieri qed nixtru żejt għal tħaddim ta' xi ħaġa li hija tal-gvern tal-istat, u tielet għaliex huma nies viċin li jew jippretendu li jkunu viċin il-politika. The Times jgħid li d-deċiżjoni finali ta' jekk il-pulizija tipproċedix jew le ser titħalla f'idejn l-Avukat Ġenerali illi jrid jiddeċiedi fuq il-każ partikolarment minħabba żmien tal-preskrizzjoni illi kapaċi jwaqqa l-każ. Fost dawk illi fis-sigħat illi għaddew intalbu jmorru d-depo biex jagħmlu statement dwar dan l-iskandlu kien hemm il-Ministru Ostingat.